Fuq il-fosos tal-Furjana fi spettaklu mill-isbaħ u bil-parteċipazzjoni tal-atleti, l-organizzaturi, l-volontieri u l-kontingenti tal-pajjiżi li ħadu sehem f'dan l-avveniment internazzjonali prestiġjuż f'pajjiżna, niżel is-separju fuq l-edizzjoni suċċess tal-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa ta' din is-sena. Atleti minn 9 stati Ewropej żgħar, Andorra, Ċipru, l-Iżlanda, il-Liechtenstein, il-Lussemburgu, Monaco, il-Montenegro, San Marino u Malta ħadu sehem f'diversi dixxiplini sportivi waqt it-19 il-edizzjoni ta' dan il-logħob. Għall-ewwel darba Malta ġiet fl-ewwel post fil-klassifika tal-medalji u bekk kienet ir-rebbieħa assoluta ta' dan il-logħob. F'din l-edizzjoni Malta kisbet rekord assolut ta' 97 medalja bi 38 tad-deheb, 30 tal-fidda u 29 oħra tal-bronż. Il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti, Julian Paġ Bonello, wera s-sodisfazzjon tiegħu għar-riżultati miksuba. Semma li l-Maltin kollha huma kburin b'dak li kiseb pajjiżna f'dan il-logħob, kemm mill-att organizzattiv kif ukoll mill-att tal-kisbiet tal-atleti, u qal li s-suċċess ta' dan l-avveniment huwa xhieda ta' dak li jista' jinkiseb b'ħidma u investiment xieraq. I am personally extremely satisfied that this week has seen all our hard work pay off. We have proved what can be achieved with the proper funding and investment. Indeed, these games have been a great advert for sport. Paġ Bonello sodisfat bir-riżultat rekord miksub kellu wkoll kliem mistħoq ta' ratti l-ħajr. I must take this opportunity to once again thank all those who supported these games during the past few years, especially the government, National Development and Social Fund, Sport Malta, the European Olympic Committees, and all the sponsors from both the public and private sectors. F'messaġġ li għadda lil dawk preżenti l-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, b'entużjażmu qal li dak li rajna f'din il-ġimgħa juri l-importanza tal-isport f'ħajjitna. Kburin bikom, grazzi tar-riżultati bla preċedent. Bla preċedent. Kieku nhar it-tnejn xi ħadd kellu jħares u jgħid ħadd iksbu dar-riżultati, kienu ikun hawn min jitbissem. U llum fil-qoċċata ta' klassifika, grazzi għalikom, Tim Malta, għamiltuna kburin. Il-Ministru Grima rat ħajr ukoll il-Prim Ministru għall-appoġġ kontinwu tiegħu lill-Kumitat Organizzattiv tal-Logħob, lill-Kumitat Olimpiku Malti, lill-coaches u lill-volontiera kollha. U għawijat li l-investiment min-naħa tal-Gvern fil-qasam sportiv se jkompli għaddej. Bis-saħħa tagħkom l-atleti u riżultati storiċi illi ksibtu, l-investiment fil-faċilitajiet. L-investiment anka fikom ħajkompli għaddej. Dak huwa l-kommitment tagħna, dik hija l-wegħda tagħna. Fit-tmiem l-avveniment li żgur se jibqa' mnaqqax fl-istorja sportiva ta' pajjiżna, Malta ddiet il-bandiera tal-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa lill-kap tal-Gvern ta' Andorra Xavier Espot Zamora li se jkun il-pajjiż li se jkun qed jospita l-edizzjoni li jmiss ta' sentejn oħra fl-2025. Il-President tal-Kumitat Olimpiku ta' Andorra, Joaquim Martí Mandico, faħħa l-edizzjoni tal-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa f'Malta u saħansitra sejħilhom Super Games.